Goodbye roaming fees. Dan hu l-messaġġ li ddendel mal-Berlimon, il-bini tal-Kummissjoni Ewropea fid-dawl il-jum tal-ħamis 15 ta' Ġunju ifisser id-daqqa tal-mew tat-tariffi ta' roaming biex issa meta wieħed isifer ikun iħallas l-istess tariffi li jħallas f'pajjiżu. F'dan il-jum storiku għas-suq wieħed Ewropew ħarġu dikjarazzjoni konġunta għall-Presidenti tal-istituzzjonijiet Ewropej. Dawn huma l-President tal-Parlament Ewropew Antonio Tajani, il-Prim Ministru ta' Malta Joseph Muscat fisem il-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea u l-President tal-Kummissjoni Ewropea Jean-Claude Juncker. Tkellmu dwar kif l-Unjoni Ewropea teżisti biex iġġib in-nies flimkien. It-tmiem tat-tariffi ta' roaming hija suċċess Ewropew qalu tliet mexxejja. Iddeskrivew it-tmiem tat-tariffi ta' roaming bħala wieħed mill-ikbar suċċessi tal-Unjoni Ewropea, suċċess li nkiseb taħt il-Presidenza Maltija. Innutaw kif l-Unjoni Ewropea ilha snin tipprova ssolvi din il-problema. Għal dawk li jmorru f'pajjiż ieħor biex jistudjaw, jaħdmu jew għal btala ta' ġurnata jew itwal. Ilha ġejja kien hemm ħafna involuti billi kulħadd ħadem flimkien l-Unjoni Ewropea kisbet riżultati konkreti għaċ-ċittadini Ewropej kompla jingħad. It-tmiem tat-tariffi ta' roaming sar b'mod ippjanat bilan l-operaturi jkollhom ċans tajjeb ta' tħejjija u l-pakketti ta' tariffi domestiċi jibqgħu kompetittivi. Intant id-destin irrid li Joseph Muscat temm bħala Prim Ministru dak li lura fl-2007 kien beda bħala membru tal-Parlament Ewropew. Minn dakinhar kien diġà beda jaħseb kif se jtwettaq dak li għal ħafna kien impossibbli. I would definitely stick to my guns when it comes to saying that all the consumers, especially the most vulnerable consumers, have to be protected.